Raġel Malti ta' 52 sena li l-identità tiegħu għadha mhux magħrufa jinsab taħt investigazzjoni fit-Tramuntana ta' Franza għal qtil involontarju ta' mara u żewġ ulieda żgħar fl-aħħar jiem hekk kif allegatament kien qed isuq vettura taħt l-influwenza ta' drogi u l-alkoħol fuq il-motorway A26 qrib Arras. Jirriżulta li l-om ta' 42 sena bl-isem ta' Letizia u żewġ ulieda Nael u Janis ta' 18 snin inqatlu fil-karozza li kienu qed jivvjaġġaw fiha wara li l-Malti baqa' dieħel minn wara fuqhom. Skont il-medja Franċiża l-Malti jinsab rikoverat l-isptar bi ġrieħi gravi wkoll u peress li nstab li kien taħt l-influwenza ta' drogi u xorb ġie arrestat u akkużat li wassal għal qtil multiplu b'mod involontarju. Il-mara u ulieda kienu mill-villaġġ ta' Vimy li s-sibt li għadda kien fi stat ta' luttu bil-ħwienet jibqgħu magħluqin waqt li sar marċ silenzjuż organizzat mill-iskola ta' tfal flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tal-Lokal u l-US Vimy Football Club fejn wieħed mit-tfal maqtula kien jattendi. Hawn rabaw residenti ta' Vimy il-kol ġarrew fjuri bojot fidejhom. Biex ikun jista' jingħatalhom funeral xieraq, l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri wkoll fetħet paġna għad-donazzjonijiet u s'issa diġà nġabru l fuq minn 18,000 euro għal dan il-għan.